Dikjarazzjonijiet b'saħħithom mill-Gvern Malti wara l-aħħar stqarrijiet skorretti li għamel dwar Malta il-Viċi Prim Ministru Taljan Matteo Salvini. Fi tweet is-Sibt filgħodu, il-Ministru Taljan Żeffen Lil Malta Fin-Nofs u prova jqarraq dwar dgħajsa oħra bl-immigranti li tinsab titlajja fiż-Żona Libjana ta' tiftix u ta' salvataġġ. Din id-darba d-dgħajsa hija l-Ispanjola tal-Open Arms, dgħajsa oħra ta' għaqda mhux governattiva illi ttajjar il-bandiera Spanjola u li ilha topera sa mill-2015 fiċ-ċentru tal-Mediterran b'koordinament mal-Gwardji tal-Kosta Taljani. Fi tweet il-Ministru Salvini qal li d-dgħajsa tinsab fiż-żona Libjana ta' tiftix u salvataġġ u li l-eqreb port fejn tista' tniżżel l-immigranti abbord huwa dak ta' Malta. Immedjata kienet it-tweġiba tal-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia illi xejjen din id-dikjarazzjoni u wera iswed fuq l-abjad li skont il-liġi marittima internazzjonali f'dan il-każ Lampedusa hija l-eqreb art u mhux Malta. Fil-fatt fi tweet il-Ministru Farrugia ippubblika mappa li turi li l-intervent ta' salvataġġ mill-vapur Open Arms seħħ fiż-żona Libjana ta' tiftix u salvataġġ. Mingħajr tidwir il-Ministru Farrugia appella lill-Ministru għall-Intern Taljan biex jieqaf ixerret aħbarijiet skorretti u jżeffen lil Malta Fin-Nofs Bla Raġuni. Il-mappa pubblikata mill-Ministru Farrugia turi biċ-ċar li l-eqreb port sikur għall-vapur Open Arms jinsab bejn il-Libja u Lampedusa u mhux Malta kif ħareġ jallega Salvini. Intant l-eks Ministru għall-Affarijiet Ewropej Taljan Sandro Gozi sostna li l-Gvern tal-Prim Ministru Giuseppe Conte jew aħjar il-Gvern ta' Salvini jidher li ma tallimx il-lezzjoni u qiegħed ikompli jattakka u jiftaħ konfront ma' pajjiżi ġirien tal-Italja u li dan mhux se jwasslu għal imkien.